Il-kitba tiġi klassifikata f'diversi kategoriji imsejħa ġeneri, bħal novelli, ir-romanzi u l-poeżiji. F'din ir-rokna niltaqgħu ma' Dr. Mario Aquilina, lettur tal-Ingliż u espert tal-essej, sabiex jaddilna aktar tarif dwar dan il-ġeneru partikolari. L-ewwel ħaġa, id-definizzjoni tal-essej mhijiex xi ħaġa faċli. Infatti l-essej bħala forma ta' kitba hija ħafna drabi karatterizzata minn stili differenti. Però jekk konna nħarsu lejn dawk l-aspetti li jaqdu daw il-forom differenti nistgħu ngħidu li l-essej hija forma ta' kitba x'aktarx qasira, imnebħa minn esperjenzi personali, vuċi personali, li però titratta suġġetti varji. Ġifieri suġġetti jistgħu varjaw minn affarijiet trivjali għal affarijiet serji ħafna. L-istorja tal-essej hija marbuta ħafna drabi mal-kittieb Franċiż Michel de Montaigne li għal tmiem is-seklu 16 kiteb dawk li hu sejjaħ essej li mill-Franċiż tfisser prova u dawn kienu kitbiet dwar ħajtu imnebħa mill-esperjenzi tiegħu dwar suġġetti differenti ħafna. Da jikteb dwar il-mewt, dwar l-imħabba, dwar l-indiġestjoni, dwar suġġetti varji. Però jgħidilna li s-suġġett prinċipali huwa n-nifsu. Jifieri l-essej ħafna drabi għandha dik l-element personali meta titratta dawn is-suġġetti differenti. L-istil tagħha tkun stil ta' konverzazzjoni, ma tkunx formali żejjed u tqis lill-qarrej bħala udjenza importanti għal ħsibijiet tal-kittieb. Ġifieri kittieb ħares lejn ħajtu u jipprova jesplora il-ħsibijiet tiegħu. Il-proċess huwa importanti, ġifieri l-essej ma tagħtikx risposti, iktar ittik mistoqsijiet. Il-terminu essej nużawh ħafna drabi b'mod liberu biex nirreferu għal kitbiet differenti ħafna. Eżempju nużawha biex nirreferu għal dawk li nagħtu l-istudenti biex jagħmlu l-homework. Però l-essej differenti mill-komponiment li huwa dak li nassoċjaw biss mal-edukazzjoni. Huwa differenti wkoll mill-artiklu. L-artiklu huwa tip ta' kitba li għal volja għandu similaritajiet kbar ma' l-essej huwa iktar marbut ma' dak li qed jiġri issa. L-essej taqbad dak li qed jiġri issa, il-kontemporanju, però jipprova il-kittieb ikollu relevanza il-lin minn dak li qed jiġri issa. Huwa wkoll differenti ftit mis-saġġ. Fil-Malti il-kelma saġġ u l-kelma essej ġeneralment nużawhom bl-istess mod. Però l-kelma saġġ li ġejja mit-tradizzjoni Taljana tal-essej hija iktar marbuta ma' kitba pjuttost iktar teknika, iktar xjentifika, iktar akademika. Il-kelma essej li ġejja mit-tradizzjoni Ingliża u Franċiża fil-Malti tirreferi għal kitba li tista' tkun ukoll iktar personali u inqas strutturata. Fl-1938 Giuseppe Catcuti kiteb artiklu għal-Leħen il-Malti dwar dak li ħoss li hija n-nuqqas kbira ta' essays fil-letteratura Maltija u jgħid li hemm biss sa fejn jafu 4 kitbiet li jista' jsejħilhom essays, 2 minnhom ta' Giuseppe Aquilina. Issa, Oliver Frigieri fil-Dizzjonarju ta' Termini Letterarji wkoll jitkellem dwar in-nuqqas tal-essej fil-letteratura Maltija. Għal voli jagħti xi eżempji fosthom Giuseppe Catcuti, Giuseppe Sarpulicino, Giuseppe Aquilina, Nino Cremona, anke Alfred Sant u oħrajn li jistgħu jitqiesu bħala essayists Maltin. Jiena nemmen li l-essej letterarja, dak li bl-Ingliż isejħulha the personal essay, hija rari fil-letteratura Maltija għal ħafna raġunijiet. Però qed issir riċerka kontemporanjament issa waqt li din nitkellmu dwar jekk hemmx tradizzjoni Maltija li forsi rridu niskopruha iktar. Wieħed mill-kittieba kontemporanji fl-opinjoni tiegħi kiteb l-essej huwa Emanuel Mifsud li l-kitbiet tiegħu ħafna drabi jinnavigaw il-personali u l-politiku b'mod li fakkarni ħafna dawk li jagħmlu essayists fl-Ewropa u fl-Ingilterra. Hemm studenta tal-PhD fil-Malti, Jessica Mikallef, u anka blajnuna tal-supervisors tagħha. Jiena qiegħed tnejn, però wkoll hemm Professor Adrian Grima qiegħda tipprova tagħmel riċerka dwar l-istorja tal-essej
Għax temmen u naħseb li huwa punt importanti ħafna li jekk nkunu kapaċi insibu dawk l-eżempji fil-letteratura Maltija li huma tajbin għal din it-tradizzjoni, nistgħu narawha iktar fil-kitba tagħna. U l-essej importanti fil-kitba pubblika minħabba l-fatt li ittina l-opportunità li ninnegozjaw il-personali mal-politiku. U jien naħseb li din hija xi ħaġa importanti għal kuntest Malti. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.